Din il-ġimgħa l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku bdiet bil-proċess ta' għażla l komissarju l-ġdid tal-Pulizija. 14 er il-persuna tefu l-applikazzjoni għal din il-kariga. Bitmin persuni li applikaw għal din il-kariga u għamluha pubblika u għandhom esperjenza u servew fil-korp tal-Pulizija. Din id-darba hija l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li b'mod indipendenti mill-Amministrazzjoni tal-Pajjiż qiegħda tmexxi l-proċess biex t'intera l kariga, fil l -kariga importanti fil-korp tal-Pulizija. Fost l eżaminaj li se jsir il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku se tagħmel psychometric test għall-applikanti. Dan it-test se jivverifika jekk dawk li applikaw għall-Kummissarju u miex fi stat mentali tajjeb biex jitħlu għall-ogħla kariga fil-korp. Wara, l-applikanti se jissejħu għall-intervista fi grupp u ser issirilhom intervista oħra b'mod individwali u il-ħames membri tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Wara dan il-proċess, il-kummissjoni se tażel żewġ persuni mill-14 l-applikant li jidrila li huma xirqa li jmexxu l-korp tal-Pulizija. L-ismijiet taż żewġ persuni se jaddu l kabinet u se jiddeċidu fuq min se jkun l-applikant il-preferut. Il-Gvern se jirreferi l persuna mażula qudiem il-Kumitat Parlamentari dwar ħatrit pubbliċi. F'dan il-Kumitat il-Membri Parlamentari se jkunu jistgħu jagħmlu skrutinju u jsaqsu l-mistoqsijiet li jiridu lil din il-persuna, waqt laqa li se tiġi anke fuq televiżjoni Il-Kumitat Parlamentari huwa mamul minn membri tal gvernu -oppozizjoni. -oppozizjoni deċ -deċ, -membri ta u l-Oppożizzjoni. Iżda l-Oppożizzjoni għadha ma jekk il-membri tagħha u missej f'dan il-Kumitat u jagħmlu l-grilling l persuna li se tuvida t tal-Korp tal-Pulizija. Għal darba fl-istorja, il-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ser tintela wara sejħa pubblika u bi-proċess ta' skrutinju mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi. Proċess mhux bis konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia iżda jmur pass il-qudiem hekk kif il-Prim Ministru reħam ngħidu l-vito dwar l-għażla tal-olla kariga fil-korp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' one play.